Is-Segretarjat Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva ċaħad kategorikament li l-proġett tal-estensjoni tar-residenza San Vincenz de Paul ingħata b'direct order. Fi stqarrija dettaljata li spjegat pass pass il-proċess li bih ingħata l-kuntratt, ingħat li f'kull stadju tal-proċess kien hemm l-approvazzjoni tad-Dipartiment tal-Kuntratti. Is-Segretarjat Parlamentari qal li minkejja li Times of Malta kienet magħrufa b'dan, il-ġurnal kompla bil-gideb u jallega li x-xogħol ingħata b'direct order. Spjega li s-seħħa l-offerti fuq bażi ta' Public-Private Partnership ħarġet f'Novembru ta' 3 snin ilu u t-tender ġie evalwat skont ir-regolamenti tax-xiri pubbliku. Għal dan il-kuntratt intefgħu żewġ offerti b'dik ta' JCL and MHC Consortium tkun l-aktar waħda vantaġġuża. L-istqarrija żiedet li d-deċiżjoni kienet ikkontestata darbtejn, l-ewwel mal-Bord tar-Reviżjoni tal-Kuntratti u wara mal-Qrati ta' Malta. Fiż-żewġ okkażjonijiet ġiet ikkonfermata d-deċiżjoni li ħal-Bord tal-Evalwazzjoni bis-Segretarjat Parlamentari jgħid li dan jikkonferma biċ-ċar li l-proċess kien ġust u trasparenti. Is-Segretarjat spjega li l-Konsorzju rebbieħ għażel li jtejjeb l-offerta tiegħu u flok is-somma annwali li kellha titħallas matul il-kuntratt ta' 10 snin se jagħmel investiment biex jirdupjaw is-sodot offruti għall-anzjani minn 252 għal 504. L-istqarrija qalet li dan l-investiment ulterjuri kien jinkludi wkoll it-tmexxija ta' swali, infermiera, carers, cleaners, servizzi ta' catering, laundry u manutenzjoni fost oħrajn. Ingħad li dan l-investiment se jgħaddi għand il-Gvern wara li jiskadi l-kuntratt u se jiffranka lit-taxpayers Maltin ma' 17 miljun euro. Is-servizz minn dawn il-faċilitajiet il-ġodda se jibda 3 snin mindu jinħarġu l-permessi u se jitmexxa mill-Gvern bi sħubija mal-privat.